Il-Partit Laburista qiegħed jippreżenta pjan b'saħħtu biex ikun miegħek f'ħajtek kollha. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Ministru Bonnici waqt li kienet jieħu sehem f'dibattitu politiku organizzat mill-Awtorità tax-Xandir u li ra l-parteċipazzjoni tar-rappreżentanti minn kull partit politiku li se jikkontesta din l-elezzjoni ġenerali. Bonnici rrefera l kisbiet ta' Gvern Laburista fosthom dawk marbuta mal-ħolqien tax-xogħol u tkabbir ekonomiku li qed ikun ta' bażi għal manifest Int Malta. Ħloqna x-xogħol l-iktar partit li rnexxielu joħloq ix-xogħol. U allura qed noħolqu wkoll karrieri ta' kwalità. 8 minn kull 10 impjiegi ġodda kienu maniġerjali jew professjonali. Issa jmiss il-pass li jmiss, id-dritt li titlob il-flessibilità fuq il-post tax-xogħol u ngħinu l-min iħaddem jagħtik dik il-flessibilità. U allura se nsaħħu il-lif għall-familji l-ġodda, iż-żieda fil-lif tal-maternità, iż-żieda tal-lif ġdid għal-ġenituri u kif ukoll ħanatu 1,000 euro super bonus lil ħaddiema kollha kull sena. Bonnici tratta wkoll it-tema ambjentali hekk kif tenna l-kredenzjali li għandu l-Partit Laburista f'dan il-qasam b'mod partikolari fejn jidħol il-ħolqien ta' parks nazzjonali. Dak li kien l-iżvilupp aħna qed nagħtuh lura għad-gawdija tal-familji hekk għamilna f'Manuel Island. Ħaddieħor tal-iżvilupp aħna ġibnija lura għan-nies flimkien mal-attivisti. Deċiżjoni simili ħadnija fuq il-White Rocks, post li kien se jinbena se nagħtuh lin-nies f'Park Nazzjonali. U fil-manifest qed nagħmlu commitment ċar li artijiet tal-Gvern u ħankun ċar tal-Gvern li Gvern Nazzjonalista kien daħħalhom għall-iżvilupp ma nħallu ebda żvilupp spekulattiv fuqhom. Bonnici temm l-interventi għaw b'analiżi tal-għażla li għandu qudiemu l-poplu f'din il-kampanja elettorali. Għażla dwar lil min irridu li jmexxi lil pajjiżna il qudiem f'dawn iċ-ċirkostanzi internazzjonali mqalba li qed ngħixu fihom. Jekk hux lil Robert Abela li mexxa l qudiem lil pajjiżna f'pandemija li f'kull ċirkostanza baqa' jappoġġja lil familji b'sussidji tal-enerġija u bajnuniet kontinwi, jew inkella hekk hux lil kap tal-Oppożizzjoni li ħareġ manifest mimli żbalji. Saqsi lilek innifsek jekk tridx tieħu dan ir-riskju f'dan il-mument.